Il-Parlament illejla vvota favur il-liġi dwar il-vjolenza domestika għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika b'44 vot favur u 20 vot kontra. Dan ifisser li 10 deputati tal-Oppożizzjoni li huma Simon Busuttil, Chris Sajt, Jason Azzopardi, Teris Komodini Kakija, Claudette Buttigieg, Carol Aquilina, Karl Guder, Mario De Marco, Godfrey Farrugia u Marlene Farrugia ivvutaw mal-Gvern. L-għan prinċipali tal-liġi hija li tipprevjeni l-vjolenza, tipproteġi lill-vittmi u ġib ġustizzja permezz ta' sanzjonijiet kontra min iwettaq il-vjolenza. Bil-Gvern kienet jimxi skont il-Konvenzjoni ta' Istanbul. Liġi li għaddiet hekk kif in-naħa tal-Gvern flimkien ma' 10 deputati min-naħa tal-Oppożizzjoni ivvutaw favur il-liġi. Dawn id-deputati marru kontra dak li qal il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija li kienet jagħti vot ħieles ta' kuxjenza fuq liġi li tħares il-vittmi tal-vjolenza domestika. U għaldaqstant min issa nintrabtu illi fl-ewwel mit-tjum ta' Gvern Nazzjonalista dan minnu fih jarġa' jiddaħħal il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf anka f'dik li hi il-liġi tal-vjolenza domestika. Grazzi. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li d-deputati tal-Gvern kienu unanimi favur din il-liġi. Min-naħa il-Kamra mill-ewwel ġurnata b'konsistenza biqbil unanimu min-naħa tal-membri kollha ressaqna din il-liġi u ninsabu favur totalment din il-liġi. Grazzi. Mela. B'reazzjoni l-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli innutat kif kull stadju ta' din il-liġi elementi mill-Partit Nazzjonalista għallu l-problemi biex jirbħu punti politiċi. Dan id-detriment tal-protezzjoni tal-vittmi tal-vjolenza domestika u vjolenza bbażi tal-ġeneru. Il-Ministru qalet li jidher ċar li dawn id-deputati ma kienx interessom bil-vittmi. Sostniet li l-vot tal-lejla fil-Parlament jekk xejn wera kemm l-Oppożizzjoni hija maqsuma u l-diversi deputati nazzjonalisti qegħdin jgħaddu lill-poplu biżmien.